Jien Sister Teresa, insellimlek, paċi miegħek u mal-familja kollha tiegħek. Illum eżis ekku nixtieq naqsam magħkom ħsieb li naħseb jagħmlilkom il-ġid kif għamel lili dan il-ħsieb hekk. Jiena ma nafx intkom kultant jien inħossni bla ħila, kultant imbeżza, dgħajfa, forsi anke qalbi maqtuwa, imħawda. Ma waqt li qed nagħmel il-meditazzjoni miġbura flimkien mal-mulej, għalli din is-sentenza. Għamel il-ħila, Sister Teresa. Inti se tismani poġġi jismek, għax qed jgħidha lilek. Għalli qawwi qalbek, tibżax, titħawwaġ, għax jien nimxi qudiemek, ma nitilqekx. Ma nitilqekx, sa nkun miegħek kull fejn inti tkun, kull fejn tmur, fiċ-ċirkostanzi li inti tinsab fihom. Jiena miegħek. Jinsab magħna l-mulej fiċ-ċirkostanzi. U forsi din hija l-problema li Alla għandu miegħi u miegħek. Il-problema għal Alla mhijiex id-djufija tagħna ta'. Id-djufija tiegħi u tiegħek tista' tkun problema għalina għaliex. X'aħna superbi hu. Ma nixtieqx li jkolli nkun kalma fil-paċi. Ma mhix problema għal Alla. Għax Alla jekk inti dgħajfa, isaħħek. Isaħħek. Il-problema għal Alla mhumiex lanqas id-dnubiet tiegħek. Għax Alla kapaċi inatfek. Id-dnubiet huma problema għalik għax insuppervja u dan kollu qed ngħidlu lili għax int ma tissapportix lilek innifsek midneb, midibba. Ngħid inti qed ngħid lilek, qed ngħidha lili, qed ngħidha lili. Isimgħu għażel. Il-problema għal Alla tafu x'inhi? Hija l-qawwa li aħna nippretendu li għandna. Dik iva hija problema għal Alla. Ħafna minna aħna qawwijin wisq biex Alla jkun jista' jużana. Mimlijin wisq bl-iskemi tagħna, mimlijin wisq bil-mod kif nagħmlu l-affarijiet aħna. Allura Alla ma jistax jużana, ħallina liberi. Jixtieq. Ma jkun irid li nċedu. Għalhekk hemm proċess serju li hija l-mixja tal-konverżjoni fejn Alla jiżvujtjana, fejn Alla jumiljana, ma jimpurtax, fejn Alla iqedna fomna fit-trab, imma dan għaliex jagħmlu. Ħalli nħallu lilu li hu mħabba biex jigwidana. Id-djufija m'għandix għalfejn tinkwitakom, qed jgħidilna. Għax hija fil-fatt l-unika ħaġa prezzjuża li għandkom hija l-unika ħaġa li tiġbed lil Alla lejkom. Smajtu sew, id-djufija m'għandix tinkwitana għax hija l-unika ħaġa prezzjuża li tiġbed lil Alla lejna. Ħobbu wisl il-midneb Alla. Id-dajjef. Tara jiġi ma' ġembu, ma jidirx imemmi. Kieku, per eżempju, Mosè ma kienx itemtem, kieku Alla wis probabbli ma kienx ikun jista' jagħmel dak li jagħmel miegħu. U kieku Petru
ma milx lejl sħiħ, ma jaqbad xejn. U Alla li ju imħabba ma kiex inkun jista' jagħmel leġubijiet bis-saħħa ta' Pietru. Araw daqsxejn mela. Il-fallimenti fl-għajnejn ta' Alla huma ġawra. Il-fallimenti fl-għajnejn ta' Alla huma teżor. Iva baxxu rasna. Nikkustaw. Kemm verament Alla huwa mħabba. Tana garanzija u għalilna li id-djufija u l-fallimenti tagħna huma għalih teżor li jiġbduh iktar lejna. Jħobbu jiskir għadna. Li d-dajje fil-mulej, li mnikket, li dak li jħossu għadu, jekk ħadd ma jagħti kasek, u jagħtem preżenti. Induna bija din il-ħaġa ma jidirx imma hemm qiegħed. Kelmu, jisek qed tkellem ħabib, l-aqwa ħabib, ingrana miegħu. Kunu ħaġa waħda intu hekk nispiċċa billi miegħi ngħidulu grazzi miegħi. Kemm tħobbni, kemm tridli ġiet. Kull ma għandi Ġesu, nafu kollu lilek. Kelmuh u ħalluh iġikom dik il-paċi, dik it-tranquillità kif jaf jagħmelu. Nsellmilkom, dikom il-paċi tal-mulej, lilkom u lill-familja kollha tagħkom. Paċi